Iselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza, dan programm li nagħmel darba fis-sena f'kull skeda u nagħmlu vera minn qalbi għaliex huma stejjer li intom il qegħdin id-dar se tħossuhom għax imissu ħafna familji, ħafna tfal, anke adulti. Qed nitratta dwar il-maratona ta' Puttinu li se ssir f'jum il-ġimgħa l-kbira, ġifieri minn hawn ftit tal-jiem oħra. U ikkun hemm nies jgħidu li ma inti dejjem tagħmel programm u toqgħod bikkina le. Jiena l-programm ma nagħmlux biex inbikkikom. Il-programm jiena bidi fuq qalbi ngħid kburija li nagħmlu għaliex irrid nuri l-weġġat. Ħafna min-nies jaħsbu li l-ħajja hija tajba l kulħadd. Jew għax tara ċertu nies jitbismu taħsbu li huma dejjem ferħanin. Imma r-realtà nemmen illi għandi dover illi nuri tbatija, ħalli inti li qiegħed id-dar tgħid l-ewwel nett tista' tgħid lej mela m'iniex waħdi li qed imbagħti, jew inkella tgħid l-aħwa kemm irid nirringrazzja kull ġurnata li nqum mis-sodda jiena u mmur għax-xogħol, hawn min jgħid dejjem l-istess dejjem ngħidha di huwa barka għaliex li tqum mis-sodda li qed tieħu nnifs għajda lil dawk li ikollhom joqogħdu f'qiegħ ta' sodda jew bħal m'għandilhom fl-istudju f'sptarijiet Malta u anke barra minn Malta. Dik hija tbatija kbira ħafna. Iżda biex nifhmu aħjar, illum għandi dawk li jidderieġu lil Puttinu Cares għal tant snin, il-Reni Zerafa u lill-Anġel Kuxkieri, nirringrazzjahom minn qalbi ta' ħidma enormi li jagħmlu mal-pazjenti u ma' tant familji, u għandi tnejn minn ħafna familji illi qegħdin jgħinuhom Puttinu Cares. Għandi lil Denise Azzoparda Qasar, nirringrazzjak ħafna li ġejt magħna, u għandi lil Sara Sultana Grixti sewwa tajjeb proset. Ftakart, milli hija gynecologist imma nitkellmu dwar Max it-tifel tagħha li qed għandu biss sentejn. Ħanibda bl-istorja ta' Denise. Denise meta kellimta bil-fors kienet emozjonata, il-każ ġara biss f'Diċembru li għadda u jitratta l-tifla tagħha Sara li għad għandha 8 snin. Qabel ma nistaqsik ħanaraw klipp vera qasir dwar Sara. L-iktar uġieħ li ħassejt ħajti bil-fors kelli nagħmel l-operazzjoni. Kont qed nibża bil-needle. Tal-għana smana biss fil-flight, kemm minħabba l-uġieħ kif ukoll anke l-flight kien hemm ir-riski tagħha. Għal din il-familja hemm Puttinu. U għal Puttinu Alla ħares m'hemmx int. Qed narak emozjonata u bil-fors illum għall-grazzja Alla Sara tinsab tajba, però għadek imweġġa ħafna inti ġara Diċembru li għadda u għaddejtu minn kalvarju sħiħ. Eżatt, f'Diċembru li għadda fl-14 ta' Diċembru kienet Sera kienet tieħu sem waqt festival tal-gymnastics u waqt dan l-show tal-gymnastics sar accident fejn it-tifla spiċċat weġġat u minn hemmhekk bdejna il-mixja tagħna fejn it-tifla ħadniha l-isptar u mbagħad wara li ħadniha l-isptar kellha informawna li kellha tmur malajr kemm jista' jkun ġewwa l-Ingilterra biex tiġi operata. U dan b'urġenza kellkom titilgħu? B'urġenza da kollu ġara, l-accident ġara s-sibt u l-ħadd filgħodu konna diġà qegħdin l-Ingilterra min-naħa tagħna u wara f'sinar ġiet operata. U kont qed tgħidli l-weġġa kbira li kellek tħalli lit-tifel iż-żgħir warajk. Eżatt. Kellna nitilqu ma' Sera u warajna kellna nħallu tifel ta' 5 snin warajna fejn filli qegħdin kollha flimkien ġas-sala naraw lil Sera tieħu sem waqt da show filli f'daqqa waħda tat-tifel għadha filgħodu la jsib il-ommu laqas isib il-missieru ma kien qiegħed ma' nanniet. Dik hija weġġa li x'inti qed tħalli il-familjari it-tifel tiegħek hawn Malta kif ukoll ma tafx ħajjiġri bit-tifla tiegħek ġewwa l-Ingilterra. U inti kont qiegħda tgħidli Denise li kien żmien veru diffiċli wkoll għax kien Diċembru.
iż-żminijiet tal-festi. Meta fi żminijiet tal-festi, ovvjament il-familja sabiħ li tkun flimkien. U inti kellek tinfiret minn ma' ibnek għadu żgħir ħafna u minna li ħadd tagħmel ftit tal-jiem u spiċċajtu għamiltu xahar. Eżatt. Inti ma kontx taf, ovvjament. Le, aħna meta tlajna, tant kemm konna maħsudin bl-accident li qas konna nafu x'qed jiġri. Fl-ewwel qalulna li sera kellha l-għadma ta' taħtajnija miksura. Mbagħad għallumna li ħajamlu iktar testijiet ġewwa Malta u f'daqqa waħda fi ftit sigħat sirna nafu li rridu nitilgħu malajr l-Ingilterra, ħallejna lit-tifel ta' 5 snin warajna kif dak iż-żminijiet huma l-iktar żminijiet jibsin għaliex għandek tifel ta' 5 snin qatt ma tlaqtu waħdu, kellna nħallu hawnhekk. Ħallejt il-tifel waħdu morna hemmhekk l-Ingilterra. Kienet storja li nispera li ħadd ma jgħaddi minnha, però fl-istess ħin l-għajnuna dejjem issiba. Li rrid nistaqsik l-ewwel nett naraw it-tifla hemmhekk kemm ħelwa Alla jbirikha u kemm tidher brava fil-gymnastics ukoll u tkun ferħana wkoll sera. It-tifel ovvjament ta' 5 snin mhux ħadfehmu. U inti wkoll biss kont taf, ġifieri qastajt tipprepara isma' l-mami u l-papa u oħtok mhux ħajkunu miegħek. Allura li xtaqt nistaqsik Denis huwa kif stajtu tispjegaw lil dan it-tifel meta inti biss kont taf, ġifieri inti meta kont l-Ingilterra sir taf li ħatoqgħod hemm xahar, min jaf x'xokk ħassejt dak il-ħin. Xokk kbir, it-tifel tispjegalu, anzi llum il-ġurnata t-teknoloġija tgħinek daqsxejn għaliex ovvjament iċċempillu jarak, però għalih kien esperjenza xokkanti. X'kien jgħidlek meta tkun meta ġejjin lura kif inhi sera, kien jinkwita ħafna għal sera, ħin kollu jsaqsi kif inhi sera, x'qed jiġri minn sera. Fl-istess ħin isaqsina meta aħna nirritornaw lura għaliex ovvjament u jrid ikun magħna min-naħa tiegħu, però min-naħa tagħna ma stajniex inżommuh magħna minħabba li ma konniex nafu eżattament x'qed jiġri. U min jaf x'ħassejt bħala omm dak il-ħin ta' qalulek tittoqgħod hawn xahar? Kienet xokk kbir. Però bl-għajnuna ta' Puttinu kienu hemmhekk ta' spalla mal-ewwel. Imnalla kienu huma li joffrowna fejn noqogħdu, apparti li joffrowna fejn noqogħdu Puttinu kien hemm komunità sħiħa li għejnitna ġewwa l-Ingilterra qatt ma tħossok waħdek. Hija spalla li tista' sserraħ fuqha, hija familja l-bot mill-familja tiegħek li qatt ma tħossok waħdek ġewwa l-Ingilterra. Għax ikun hemm il-Maltin bħalek u x'hekk bit-tfal ukoll u jifhmu l-weġġat tiegħek. Ħafna. Tħossok letteralment familja oħra l-bot mill-familja tiegħek. U anke l-fatt li intom li jkollkom raskom mistrieħa li fi żmien ftit sigħat kellkom issibu ruħkom Londra. Londra mhux ħataqbad u tikri post, mhux ħassib. Fil-każ tagħna peress li kien letteralment veru urġenti mill-ġol l-airport spiċċajna ġewwa l-isptar mal-ewwel, ġifieri qas kellna idea l-erja li qegħdin fejn qegħdin x'qed jiġri madwarna, idea ta' xejn ma kellna. Nirringrazzjaw il-Puttinu li malli wasalna l-airport Anġel batitilna l-address ta' fejn stajna noqogħdu u dak il-ħin dejna ngħidu ma għalfejn tiġa għandna l-address bħal xalina ma konniex qegħdin naħsbu li nispiċċaw noqogħdu hemmhekk. Però imnalla kienu huma li fis-sija u nofs ta' filgħodu milli t-tifla ġiet stabbli bejn il-ħadd u tnejn ġiet in-ners u qaltilna xi ħadd minnkom irid jitlaq. Ma nistgħux nibqgħu ġenituri ġewwa l-isptar. Kieku ma kenniex kollox lest min-naħa ta' Puttinu kieku r-raġel fis-sija u nofs ta' filgħodu ma kienx ikun jaf fejn ħajmur joqgħod. Però għalhekk ngħid li Puttinu hija spalla li malli isir jaf bil-każ mal-ewwel issibu hemm biex jgħinek. Proset. U llum it-tifla kif inhi? Llum it-tifla qed terġa' tirritorna lejn il-ħajja tagħha normali naqra tħares il-qudiem biex forsi l-qudiem terġa' tibda titrenja u tagħmel l-affarijiet li dejjem kienet tħobb tagħmel, il-gymnastics għax hija
il-gymnastics hija parti minn ħajja tagħha għalkemm hija diffiċli t-trauma li għaddiet baqgħet ċorta kuraġġuża u baqgħet ċorta determinata li tkompli għaddejja bil-ħolma li dejjem kellha li tibqa' tikber fil-gymnastics u issir xi darba coach tal-gymnastics. Determinazzjoni li għandha hija kbira ħafna. Proset, nsellu għalija t-tifla vera ħelwa. Sera, l-ewwel ringrazzjak li sibt il-ħin li tkun magħna, inti l-mama ta' Max għad għandu 2 sentejn, tifel ħelu ħafna. U Max twilet b'kondizzjoni jgħidula rari u xek, il-Cruzon syndrome. Ma nistaqsik x'meta tkun fil-qasam mediku. Jien natallima di minn Angello Reni ngħidlek il-verità. Jinkwetaw ħafna ta' jkun hemm episodju ta' mart, manka meta naf professjonisti oħra jinkwetaw ħafna. Inti bħala persuna li qiegħda fil-qasam mediku ma nafx qed nistaqsi ix-xokk li ħassejt li inti stess taħdem ma tant ommijiet biex iweldu u inti għaddejt minn din l-isfida. Le, huwa veru li dak il-moment ikun xokk għalfejn għax kulħadd ikun jixtieq li jkollu u li jgħidu li huma f'saħħithom u li qatt ma jersqu lejn sptar u li dejjem kollox ikun tajjeb għalihom, vuol dak il-moment ikun xokk. Però sa ċertu punt naħseb kelli wkoll il-vantaġġ li f'ħajti kien hemm dejjem dawk il-pazjenti li vera kont nammira u kont ngħid imma daw il-pazjenti minn fejn isibu dik is-saħħa biex ikomplu jiddiljaw mal-affarijiet tagħhom. U dik dawn il-pazjenti għalmuni ħafna illum u ngħid illum bis-saħħa ta' dawk il-pazjenti illum probabbli kelli coping skills illi għaluni naċċetta dik is-sitwazzjoni flimkien ma' support ta' sħabi ġewwa Mater Dei u bħal maġġara Denise ukoll kien ta' xokk meta għal-bidu tlajna bħala outpatient appointment u t-tifel tiegħi wkoll spiċċa direttament l-isptar, spiċċa direttament ġewwa terapija fl-aspett ta' terapija intensiva, ma kellniex accommodation hemmhekk f'dak ġewwa Londra. Għal-bidu peress li t-tifel ma kienx tajjeb kienu l-Great Ormond Street stess joffru l-accommodation ta' urġenza ma mbagħad wara żmien ovvjament meta kif jibdew jissatiljaw l-ewwel ma għamlu għalulna xi ħadd minnkom irid ma jistax jibqa' joqgħod hawn mat-tifel. So u fil-fratt kienet actually Angel illi ċemplitli l-ewwel darba ma ninsija qatt dik it-telefonata kienu huma actually ta' Puttinu illi kkuntattjawna u dak il-ħin naħseb kont għadni f'mument ta' xokk u bdejt nispjegala u ngħidilha illi ma kontx naf kind of kif l-affarijiet ħadd iżvolġi, kont ukoll inkwetata fuq il-ġiex titfal l-oħrajn li għandi. Kont ħassik fil-fatt għax inti ta' żewġ titfal oħra barra hekk. They were 6 and 3 at the time, kellhom 6 snin u 3 snin. U ovvjament da kontettilhom li kull ma konna ħanitilgħu kien ta' jumejn u konna nerġgħu ninżlu. Meta fir-realtà s-sitwazzjoni ma kienitx hekk għax imbagħad spiċċajna għamilna ammont ta' xhur nistennew sakemm Max ma kien stabbli u mbagħad l-ewwel kellu intervent fil-qalb u mbagħad għamilna it-tieni intervent ieħor fil-qalb. U mbagħad kellu perjodu ta' stennija ta' xahar u nofs ieħor sakemm ma reġgħu operawh fir-ras biex ikunu jistgħu jagħmlu spazju biex il-moħħ ikollu fejn jibqa' jikber. Għax fil-fatt il-kundizzjoni ta' Max hija xi ħaġa li taffettwa biss l-iżvilupp tal-wiċċ tiegħu. Il-bqija t-tifel huwa il-moħħ jiżviluppa ġifieri. Il-moħħ jiżviluppa eżatt normali, sakemm ovvjament il-kura tkun adekwata li bis-saħħa ta' Puttinu u bis-saħħa tal-kollegi tiegħi ġewwa Malta li nirringrazzjahom ħafna minn hawnhekk. Sissa we're doing naħseb li qed nagħmlu xogħol tajjeb. U inti hemmhekk Londra domt 9 xhur. B'kollox hekk tiġi għax l-ewwel konna tlajna l-perjodu qed stretch ta' qisu ta' xi 5 xhur u mbagħad wara nżilt ftit u kelli nerġa' nitla' wara 2 weeks u rġajna għamilna xi xahrejn oħra, ma kull 3 months, kull 3 xhur ikolli nitla'. U t-tifel għamel ħafna. Tfal, x'kont qed tagħmel titla' bihom jew inkella? Meta Max ikollu l-operations, meta jkollu l-operazzjonijiet, ġieli nħallihom mal-parents jew mal-in-laws tagħna.
Però kif ovvjament jirkupra naqra Maxu stess issa sar jistaqsi għal-ħutu. Ikun jixtieq illi u dik nara li tgħinu wkoll illi jirkupra. At the same time it-tfal l-oħrajn din skola u ma nkunx nixtieq intellifhom skola. Però ikun jisu tipprova żomm bilanċ biex kemm jista' jkun tipprova żomm il-familja maquda u bis-saħħa ta' Puttinu naħseb jagħmlu xogħol siwi għax familji bħalna xi kultant it-tfal il-kbar tagħna jisom jaħsbuhom li sa parti mill-ħajja ta' rutina u jirnexxilhom jagħmlu dawk il-mumenti maġiċi ukoll, so jirnex anka bil-parties illi jagħmlu l-tfal il ta' Puttinu. F'dak il-mument it-tfal iħossuhom qishom superstar, superhero. U meta tara li ikun hemm tfal li għaddej minn u anka nies oħra voldiri u anka adulti li għaddejjin minn bħalna u forsi anka ngħid ħafna aktar diffikultajiet minn tagħna. Imma jagħmlulek il-kuraġġ u tiskopri kemm aħna fortunati Malta, però at the same time naħseb li din hija xi ħaġa li m'għandniex nieħdu for granted. Għax forsi n-nies issa forsi draw Puttinu, forsi jisimgħu Puttinu, imma huwa importanti ħafna li Puttinu ma jittieħidx for granted għax għad baqa ħafna xisir u ħafna xogħol xrid jitkompla. U inti bħala professorista medika ma nistax ma ninnotax min jaf inti din l-esperjenza kemm laqatek aktar mal-pazjenti, inti ovvjament xogħolok mal-pazjenti, imma llum min jaf kemm qed tifhem iktar l-ommijiet li jkollhom sfidi bit-tfal tagħhom għax dik hija l-ħajja wara kollox. Allura naħseb illi fil-vjaġġ tiegħek bħala professjonista nimmaġina li kompli tissaħħek ukoll. Ekku, llum ngħidilhom jiena sirt tabiba aħjar għax sirt pazjenta aħjar, so bażikament naħseb illi. Interessanti di, sirt tabiba aħjar għax sirt pazjenta aħjar. Eżatt. Meta tkun għaddej mis-sitwazzjoni m'hemmx l-ebda ħaġa li l-ebda ktieb ma jista' jagħmlek u x'hekk. Ekku. Esperjenzi illi titkun magħkom biex tifhem u tibda tgħid imma nista' nkun jien imma kemm nammira mbagħad il-kuraġġ li turu. Din xi ħaġa li veru naffaxxina ruħi u vera nitgħallem jien bħala om u nibda ngħid kemm għandkom hekk saħħa li ġejja mill-imħabba li għandkom għall-uliedkom. Reni u Anġel, pazjenti mal-100 pazjent bejn design u 100 pazjent fix-xahar jitolbu l-għajnuna tagħkom. Reni, meta tisma' dawn l-istejjer, jiena u inti u Anġel ħbieb u nisma' ħafna jien u naf kemm taħdmu minn qalb u għalhekk jiena nkun komda nagħmel dal-programm għax nkun naf eżatt minn ġewwa u minn barra minn xi xtgħaddu u x'tisimgħu. U intom il-pazjenti huma familji tagħkom. Meta tisma' dawn l-istejjer u mbagħad tgħid mela l-ħidma u d-batja li tagħmlu inti u Anġel bil-ħidma flimkien ma' tant nies, mela allura taraw il-frott tagħha. Jien naħseb waħda mill-mistoqsijiet li jistaqsuna lilna lilu l-Anġel, jgħidulna, issa meta tispiċċaw inkom, kif ħajkompli jitmexxa Puttinu? Tamam? U meta nisma' l-istejjer ta' dawn l-ommijiet kif jitkellmu, jiena nisbħalhom irrid li jkomplu, ma nafx jekk tara bħali. Jiġifieri nara tant kemm titgħallem minn għandhom, tant kemm għaddew minn tbatija minn jaf dal-moħħ tagħhom, dil-qalb tagħhom, minn jaf kemm bkow. Mbagħad fl-istess ħin il-karattru b'saħħtu li għall-imħabba jridu jibqgħu għaddejjin. Naħseb Puttinu għandna bżonn daw in-nies. Jiġifieri Puttinu dak l-iskop tiegħu li kien inaqqas ftit mela minn tbatija kbira enormi inaqqas ftit bl-accommodation. Ma mhux l-accommodation biss ħarġu dal-karattri u jien naħseb li Puttinu jiena nkun. Vera, u inti waħda mill-meravilji li inti tibda tgħid tismagħhom jitkellmu sewwa, jiena u Reni nistgħu nqumu u nħorġu. Għax fil-verità tantu qed jgħidu l-esperjenza tagħhom mela ġewwa hawnhekk qed jiftħu qalbhom quddiem Malta u għawdex kollu. Qed jgħidu minn xi xgħaddew imma fl-istess ħin qegħdin ikunu hemmhekk xhieda li Puttinu vera qed jgħin u mhux talli hekk talli qed ħeġġu lin-nies jgħidulhom isma' taħodux for granted il-Puttinu għax orajt nisimgħu ħafna u ħafna jgħidu iwa forsi l-Puttinu ngħinuh, imma huma x-xhieda tagħna aħna qegħdin hawnhekk vera nagħmlu x-xogħol għax dak huwa d-dmir tagħna, aħna id-dmir tagħna lil dawn in-nies ikunu tant għaddejjin minn tbatija li nservuhom. Ġifieri
Għalhekk naħseb id-dmir tagħna li aħna mmorru fuqhom kemm jista' jkun jekk inkunu nafu b'każ nippruvaw li nifaċilitawlhom it-triq milli. Nkunu qed nirċievu aħna. Imma naħseb li mħabba li juru huma u il-way kif jiġġieldu, naħseb ikunu qed jgħalmuna u s-sapport tagħhom naħseb huma qed jissapportjaw lilna biex aħna nkomplu mixjin il quddiem imbagħad. Huwa ċirku ta' mħabba naħseb. Huwa ċirku ta' mħabba verament għaliex qatt ma smajt il-ħadd li ma jgħidx kemm Puttino qed isservi mhux biss ta' spalla minħabba l-akkomodazzjoni li hija bla ħlas, imma ta' spalla wkoll terapeutika, spalla ta' familja, ta' mħabba li intom stess esperjenzajtuha meta mortu Londra u ġvera li sibtu familja oħra. Anka li fatt li jkollkom stazzjonijiet Maltin u ġvera u li tiltaqgħu mal-Maltin, il-patrijiet nixtieq dejjem insemmihom, il-Patri Mario Xek u l-Patri Joseph, veru jiena qatt ma ltqajt magħhom, vera nixtieq inġibhom hawnhekk għax tanti li nisma' din imħabba kbira li jipprovdu, li jagħtu, li nixtieq ħafna nsir nafu. Ħaġa li tkun qiegħda l-isptar u filli tħossok qiegħda waħdek u jiġu jarawk u jituk dik it-tama u l-kuraġġ li jkollok bżonn dak il-ħin u x-xogħol li qed jagħmlu huma plus Rene u Angel huwa inkredibbli u trid tesperjenza biex veru tifhem xi jfisser dawn kollu. Qegħdin f'dawn il-jiem ta' tbatija fejn infakru tbatija ta' Ġesu, ftit tal-jiem ieħor fil-ġimgħa l-kbira li nemmen li veru kienet deċiżjoni tajba li fil-ġimgħa l-kbira ssir il-maratona fejn hemmhekk in-nies iridu jagħtu il-rigal ta' tbatija, rrid jiġi mill-qalb għal nies li qegħdin tant isofru. U intom li esperjenzajtuha issa, intom issa tafu eżatt xi ġifieri u kemm tistgħu twiżnu u twensu familji oħra. Sara, kemm bidlitek din l-esperjenza ħabba Max? Bidlitni f'ċertu punt li inti tifhem kemm l-imħabba hija kbira u infinita li xi kultant tagħmel deċiżjonijiet illi qas inti stess ma tkun taf li qed tkun pereżempju strong jew tkun kuraġġuża meta inti qed tagħmilhom. L-imħabba ġast tiġi parti minn ħajtek u tagħmel id-deċiżjonijiet, so naħseb bidlitni illi sirt napprezza kull mument aktar minn qabel, napprezza kemm Malta aħna għandna sistema ta' struttura ta' support illi qatt m'għandha tittieħed for granted. U kif il-ħajja tinbidel ħafna malajr. Il-tifel, jiena ma nafux imma mill-ritratti biss, għadda t-tifel naħseb veru ħelu, reżiljenti ħafna. Le, jiena l-lum ngħid li hu l-ispirazzjoni tiegħi, għax it-tifel, pereżempju qatt m'għamilt operation waħda, t-tifel tiegħi għamel ħafna fuq l-20. Ġifieri għad għandu sente u għamel fuq 20 operazzjoni. U baqalu ħafna, vuldiri it's a very, very long, hija triq twila għal-Max, imma għatma nisimaw għatma gerger, dejjem jiġri, għandu karattru vera ħelu, vera ċiki, u ċert li l-qoddim ħajkun ta' aspirazzjoni l-ħafna nis. Għandi dik il-fiduċja kbira, għax li ġaj jispirani kull-jum. Xi darba mela kalla jrid jikber naqroħna niltaqgħu miegħu wkoll, ġifieri, għax għadu żgħir. Reni, jiena naf kemm titpaxxa meta tisma' dil-ħlewa ħirġa mill-qlub ta' dawni, minn fomm dawn il-ġenituri, naf kemm titpaxxa, u naf li minkejja tbatija u tant xogħol intom tibdew mill-4 ta' filgħodu ħanikxifkom jiena. Mill-4 ta' filgħodu tibdew sa tard bil-lejl, kull telefonata twiġbuha, jekk ikun hemm xi ċempel l-appartament Anġel tlassilu ċavetta, kollox insir naf jiena u kollox naf. Kemm tħossok sodisfatt li intom qed tagħmlu dan ix-xogħol kollu ma tara l-frutt? Inti użajt kelma ħlowa. Għax tuża ħafna inti. U dik hija r-realtà tal-kultura ta' pajjiżna. Jiġifieri meta San Pawl ġi għaw Malta, għallek laqgħuh biħlowa li m'hawnx bħala. Jiġifieri l-ewwel ħaġa li jagħmlulu hekk għamlulu. U meta titkellem dawn huma nies li għandhom din il-ħlowa. Mela, wasalna fit-tmiem il-programm jiġri bħas-soltu l-maratona Anġel fidejk
nar il-ġimgħa u xekk il-ġimgħa l-kbira li tibda minn x'ħin. Ħanibdew mid-9 ta' filgħodu, nixandru live fuq l-istazzjonijiet kollha lokali sa 3 ta' wara nofsinhar, u mbagħad nifqu pawża mit-3 sa 9 mhux se nxandru biex inħallu n-nies imorru il-purċissjoni u l-funzjonijiet tal-ġimgħa l-kbira, u mbagħad nerġgħu ninaqdu mid-9 sa nofs il-lejl. Mela, Denis, ħanħalli fidejk, messaġġ biex in-nies inti gawdejt mill-rajt il-tjubija ta' Puttinu fidejk biex in-nies jikkonkorru jum il-ġimgħa l-kbira fil-maratona ta' Puttinu. Bħalma il-Puttinu l-lenna bħala familja ejjew ninaqdu l-koll flimkien f'jum il-ġimgħa l-kbira biex nejnu l-Puttinu il-estu malajkem jista' jkun l-appartamenti ta' ġewwa Londra, ġewwa l-qalba ta' Londra biex ikunu jistgħu jgħinu lill-familji oħra li jkunu fil-bżonn biex jitilgħu Londra u jkollhom bżonn l-appartamenti ġewwa l-qalba ta' Londra wkoll. Ma nħallux li jasal Puttinu f'punt li jkun irid jgħin u ma jkunx jista' jgħin. Flimkien nistgħu inkomplu ngħinu aktar familji biex ikunu ta' spalla hemmhekk Puttinu jtihom l-appartament kif ikun imħabba tama u kuraġġ lill-familji kollha li jiġu bżonn li jmorru ġewwa Londra jieħdu il-trattamenti tagħhom. Proset ħafna Denis għandkom raġun darbohra anke jien ma nibqax hawn nħalli lilhom fil-każ għax tajbin ħafna tnejn li huma proset tassew. Il-maratona ta' Puttinu f'jum il-ġimgħa l-kbira jankunu flimkien solidali flimkien palma dejjem konna tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha fosthom fuq l-istazzjonijiet ta' Television Malta. Grazzi lid-direttur Licio Farrugia, grazzi lill-kru kollu li għandi ġew fil-Kamra tal-Kontroll u jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi.